Il-Prim Ministru Robert Abela akkumpanjat mid-Deputat Prim Ministru l-Ministru għas-Saħħa Chris Fern inawgura magna ġdida tal-MRI fl-Isptar Mater Dei b'investiment ta' 3.5 miljun euro. Bħalissa fl-Isptar Mater Dei jsiru madwar 700 eżami tal-MRI fil-ġimgħa, 100 minnhom isiru fi sptarijiet oħra. Permezz ta' din il-magna ġdida li parti minna ġiet iffinanzjata minn fondi Ewropej se jibdew isiru mal-100 eżami tal-MRI aktar fil-ġimgħa. Il-Prim Ministru Robert Abela qal li l-Gvern se jibqa' għaddej jinvesti f'dawn l-inizjattivi biex jassigura li l-ġid ekonomiku li jinħoloq jolqot l dawk l-aktar li għandhom bżonn fosthom il-pazjenti u l-persuni vulnerabbli. Huwa qal li permezz ta' dan l-investiment se tkompli tonqos il-lista tal-istennija li jkollhom bżonn jagħmlu dan l-eżami mediku. Min-naħa tiegħu id-Deputat Prim Ministru Ministru għas-Saħħa Chris Fern qal li din il-magna se tintuża fost l-oħrajn għall-MRIs tal-qalb li f'dawn l-aħħar snin id-domanda għalihom żdiedet b'mod konsiderevoli. Din il-magna ġdida hija tal-aħħar teknoloġija fis-suq u għall-ewwel darba se ssir kollaborazzjoni bejn l-Isptar Mater Dei u l-Università ta' Malta bilan li l-komunità medika lokali tkun tista' tagħmel ir-riċerka mextieqa. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Stefan Zrinzo Azzopardi qal li l-finanzjament tal-apparat tal-MRI jifforma parti minn proġett ferm ikbar ta' 38 miljun euro. Preżenti għal din l-inawgurazzjoni kien hemm ukoll ir-Rettur tal-Università, il-Professur Alfred Vella.